Il-gvern ta' Joseph Muscat jidher li mbarka fuq pjan mhux daqstant fit-tul biex fil-pajjiż ikun hawn kampanja li tagħmel possibbli li jsir l-abort fi sptarijiet liċenzjati għal dan l-iskop. Tantu hekk li jidher li bdew diskussjonijiet kif se jitwassal dan il-ħsieb fis-soċjetà Maltija Wawċija minkejja li l-gvern m'għandux il-mandat biex idaħħal tali liġi. Il-pjan ta' Kastilja fih innifsu wkoll pis ġdid fuq il-Prim Ministru Joseph Muscat li issa jrid jara kif se jagħmel ċaqliq ġdid meħtieġ anke fuq livell ta' presidenza. Jekk il-Ministru Evarist Bartolo kien diġà identifikat għal tali ħatra, issa jidher li kollox tar marrieħ grazzi għal dak li tixtieq Kastilja jekk jidħol l-abort fil-pajjiż. U sigrit magħruf li b'Evarist Bartolo, President ta' Malta, il-Gvern ta' Muscat kien se jkollu diffikultà biex dan l-abbozz ta' liġi isir liġi għaliex Evarist Bartolo ma jidirx li se jkun pront li jiffirma tali abbozz ta' liġi bħalma mhix lesta li tagħmel il-President uxxenti Mari Louise Colejro Preca. Lanqas il-kandidatura tal-eks Ministru George Vella ma daħlet fis-seħħ għaliex hu magħruf li t-tabib huwa l-kollox kontra kull forma ta' abort. F'dan ix-xempju jidher ċar li ħarset Joseph Muscat issa qed tiffoka fuq il-Ministru Helena Dalli li diġà ma ddikjaratx ruħha kontra xi tip ta' abort bħal pereżempju f'każi ta' stupru. Anzi fid-diskussjoni fil-Parlament dwar il-vjolenza domestika, il-Ministru Helena Dalli baqgħet tinsisti li titneħħa l-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf meta mara tkun vittma ta' vjolenza domestika. Anki war li l-oppożizzjoni ġibditilha l-attenzjoni diversi drabi u b'insistenza, il-Ministru maċċettax li din il-protezzjoni terġa' tidħol fis-seħħ. Mal-medja l-Ministru Dalli diġà ddikjarat ukoll li lesta tiddiskuti wara l-appelli li saru biex jibda dibattitu pubbliku dwar l-introduzzjoni tal-abort. Il-Partit Nazzjonalista jinsisti li m'hemmx raġuni valida li xi klawżola ta' protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf għandha titneħħa mill-liġi eżistenti tal-vjolenza domestika.